L-ewwel uffiċċju ta' tbassir tat-temp imur lura 100 sena. Kien fl-10 ta' Lulju tal-1922 li bdew jinżammu għall-ewwel darba l-osservazzjonijiet tat-temp u l-informazzjoni dwar it-temp tal-jum ta' kuljum. Għall-ewwel ma kienx isir tbassir tat-temp imma kienu biss isiru osservazzjonijiet. Dak iż-żmien ix-xogħol kien isir kollu minn gwardamanġa u 5 snin wara, fl-1927, beda jsir mill-kavallier ta' San Ġagbu fil-Belt Valletta, fejn matul il-gwerra infetaħ stazzjon ġdid għad bassir fil-Mitjar ta' Ħalluqa. Illum il-ġurnata l-Uffiċċju Meteoroloġiku huwa bbażat fi ħdan il-Mitjar fil-Gudja li xogħlu hu li jwassal dettalji dwar it-temp lil bosta setturi li ddependu fuqu fosthom ukoll l-avjazzjoni. Staqsejna lil Brian Mikallef li għal dawn l-aħħar 27 sena serva fl-Uffiċċju Meteoroloġiku x'tibdiliet saru f'dawn il-100 sena fit-tbassir tat-temp. Tibdiliet saru ħafna fid-sena, ovvjament, teknoloġija żdiedet, kibret, nistgħu nsemmu l-pontijiet huma is-satellita, l-istampi tas-satellita, pereżempju issa dal-aħħar għandna l-weather radar li jurina x-xita u l-intensità tax-xita, il-modelli biex nużaw biex nimbassru fuqhom u pereżempju bħalissa dal-aħħar kellna apparat li jgħidilna eżatti fejn huma s-sajjetti biex nkunu nafu eżatti fejn postijiet li qed jgħodu bis-sajjetti. Is-Sur Brian Mikallef spjegalna x'inhuma dawk il-fenomeni li huma ftit diffiċli li jiġu mbassra. Fenomeni li huma daqsxejn diffiċli għalina biex imbassru huma l-xita, l-iktar għax peress li Malta hija żgħira, it-temp ġili għaddi meħdejna u ma jelqotniex. Jien ġili li naħdem hawnhekk snin twal issa u ġili rajt fenomeni pereżempju jkun ġej front arja jisħa bent sħiħa ta' xita kif tasaq viċin Malta tispiċċa u kif jgħaddi meħdej Malta jerġa' jikber ukoll it-temp. L-uffiċjali imħarġa li jmexxu l-Uffiċċju Meteoroloġiku iżommuna ġġornati bil-kundizzjonijiet tat-temp ta' kuljum. L-avvanzi fit-teknoloġija illum waslu bis-saħansitra jiġi mbassar it-temp mhux biss tal-għada imma għas-7 ijiem ta' wara wkoll. Il-bassar tat-temp spjegana li xi tbassir tat-temp illum qed ikun aktar preċiż. Peress li l-tbassir tat-temp ximxi pass pass mat-teknoloġija mal-avanzi fil-computers nista' ngħidu li qed jiġi iktar preċiż bejn fil-ħin, fil-żmien ġifieri nista' ngħidu sa 7 ijiem u anke fil-preċiżjoni tiegħu. Il-meteorologu tkellem magħna wkoll dwar it-tibdil fil-klima u għalinna li bħala temperatura jidher li qed tiżdied meta mkejla fuq medja ta' sena. Bħala xita jidher li hemm tibdil fit-tendenzi ta' kif tagħmel ix-xita u l-maltempati. Jidher li l-maltempati qed jiżdiedu fil-waqt li x-xita qed tagħmel inqas. Però bħala ammonti ta' xita mkejla f'sena ma jidhirx li hemm xi varjazzjonijiet kbar. Spjegalna li f'dawn is-snin l-ammont ta' xita jidher li qed jonqos iżda dan il-fenomenu tiġa seħħ għax is-snin 40 kienu snin ta' deċenju nieqes ħafna mix-xita. Mid-dokumenti li rajna nnutajna li fl-imoddi kienu jitkejlu biss it-temperaturi u l-viżibilità iżda llum il-ġurnata jitkejlu wkoll il-pressjoni tal-arja, l-ammont ta' sħab, l-għoli tiegħu u t-tip ta' sħab, it-temperaturi tal-baħar, l-għoli tal-mewġ u l-impatt. Is-Sur Mikallef tkellem magħna dwar id-differenza ta' kif jitkejjel it-temp illum u dari. Warajja naraw strumenti li kienu jintużaw qabel biex jitkejjel il-temp, pereżempju l-anemometer tar-rieħ bil-binnur, temperaturi sħaħ u biex nitkejlu x-xita u apparat oħrajn. Bħallum da żminijiet kollox avanza u jitkejjel ġas b'sensor żgħar. Illum il-ġurnata permezz tas-satellita flimkien ma' sħab u s-sistemi tat-temp qed jiġi osservat ukoll l-iżbrof tal-vulkan Etna fi Sqallija. Dan qed isir minħabba li jista' jaffettwa l-avjazzjoni fost oħrajn.